Fil-programm tal-lum se nitkellmu dwar skular li kellu idejat progressivi fl-edukazzjoni. Kien arkeologu, lingwista u folklorista. Se nitkellmu fuq Manuel Magri, li nistgħu nsejħulu l-ewwel Malti li b'mod konxju beda jirriċerka il-folklor. Patri Manuel Magri twilet il-Belt Valletta fis-27 ta' Frar 1851. Kien iben Salvinu u Marija. Meta Magri kellu 4 snin, missieru miet u trabba man nannit minnaħa ta' missieru u aktar tard ma' titu Irene Vella Magri. Beda l-istudji tiegħu fil-liċeo u f'Mejju 1871 Magri daħal mal-Ġiżwiti. L-ewwel voti ħadhom sentejn wara. Magri studja l-filosofija fl-Ingilterra u wara li ġie Malta beda jgħallem il-matematika. Mari studja t-teoloġija fi Franza imma kellu jieqaf minħabba li l-Ġiżwiti ġew imkeċċija minn Franza. Spiċċa l-istudji tiegħu fi Spanja u ordna saċerdot fl-1881. U għallem il-filosofija, l-Ebrajk u l-iskrittura mqazza f'diversi kulleġġi tal-Ġiżwiti, kemm f'Malta kif ukoll lilin. Meta kien fi Sfax fit-Tunezija, huwa marat u miet. Dan seħħ fil-ġimgħa l-kbira nhar id-29 ta' Marzu 1907. Se nibdew billi l-ewwel nagħtu ħarsa lejn il-ġabra ta' qwiel. Patri Manuel Magri ġabbar madwar 194 qawl li bdew jiġu ppubblikati ftit fil-ġabra tal-Kotba tal-Mogħdija taż-żmien. Kienu qegħdin jiġu pubblikati taħt il-kategorija tax-xjajt il-Malti. Eventwalment l-editur tal-Kotba tal-Mogħdija taż-żmien, is-Sur Alfons Marigalja, maż-żmien ġabbar il-qwiel kollha li ġabbar Patri Manuel Magri u pubblikhom f'ġabra waħda taħt xjajt il-Malti jew l-erf bla miktub. Dawn il-qwiel huma xhieda ta' ħajja Maltija li kull ma jmur qiegħda titbiegħat u għalhekk huma ta' importanza storika, lingwistika u folkloristika. Bażikament il-qawl nistgħu ngħidu li huwa xhieda tal-poplu Malti fi żminijiet l-antik. Huwa xhieda ta' kif il-poplu kien jemmen u kien isarraf bħala tagħlim tal-fejda tal-ħajja. Jiġifieri nistgħu naraw kemm il-poplu kien reliġjuż, is-superstizzjonijiet fil-qwiel u anke tkun ġrar ukoll, pereżempju eżempju ta' hawn naraw għajnejk f'għajnejk. Eżempju wkoll ta' superstizzjoni tal-aħħar ibaħħar. Naraw dan l-istil ta' hawn li l-versi poetiċi li hemm ir-rima fih. Ġeneralment, skont Patri Manuel Magri, il-rima tinsab f'kull qawl, però mhux dejjem kif naraw. Però biex nifoka iktar fuq il-qwiel li ġabbar Patri Manuel Magri, it-temi li jiffokaw fuqhom iktar huma t-temp, ix-xhur u l-bidja. Minħabba li dak iż-żmien fl-modi nistgħu ngħidu li l-agrikoltura Maltija kienet importanti f'dak iż-żmien. Qegħdin ngħidu fis-seklu 17 bidu tas-seklu 20. Forsi l-aktar li hu magħruf Manuel Magri huwa għan-numru ta' ħrejjef li ġabar matul ħajtu. Patri Manuel Magri ġabar madwar 62 ħrafa li dew jiġu wkoll pal-qwiel dew jiġu ppubblikati fil-ġabra tal-Kotba tal-Mogħdija taż-żmien. Eventwalment dew jiġu pubblikati wkoll f'ġabriet ta' ħrejjef missirijietna. Żgur li hemm minnkom li ġieli smajtu jew rajtu xi ħrafa jew tnejn milli ġabar Magri. Numru minn dawn il-ħrejjef insibuhom f'ġabra ta' Wart u id-Denfil. Il-ħrejjef nistgħu naraw li huwa rakkont orali, jiġifieri dan kien jitwassal bil-fom minn ġenerazzjoni għal oħra. Qegħdin ngħidu fi żmien fejn il-poplu kien sajjem mit-tagħlim, jiġifieri ma kienx hemm edukazzjoni u kienu jedew billi jirrakkuntaw l-istejjer u jisimgħu lil xulxin. F'dan iż-żmien propju l-interess li wara Magri kien propju li minħabba li maż-żmien is-soċjetà bdiet tinbidel. U dan it-tibdil li bdiet iġġib fiha s-soċjetà
sfortunatament bdew jintilfu ma' żmien il-ħrejjef kif ukoll il-qwiel. B'hekk Magri ħall inizjattiva biex idur minn post tal-ieħor u jiġbor kemm jista' informazzjoni dwar il-ħrejjef. Dar kemm Malta kif ukoll Għawdex, kif ukoll kellu għajnuna minn kemm minn nies qribu, kemm minn professjonisti kif ukoll nies ta' bla skola. Biex ikunu jistgħu jiġbru ammont ta' ħrejjef, iqabbel jara jekk hemmx varjanti fihom, peress li ħrafa jista' jkollha aktar minn verżjoni waħda, biex jipprova jaqgħad ħrafa sħiħa ħalli eventwalment ikun jista' jiddokumenta. Il-ħrejjef u l-qwiel huma parti mill-isem Malti, jiġifieri nistgħu naraw ukoll li kultant kemm il-qwiel insibuhom fil-ħrejjef Maltin, kif ukoll ħrafa tkun sempliċement tifsira ta' qawl. Jiġifieri, biex intikom eżempju, mill-ħrafa ix-xieħ mitfun ġolar. Minn dik il-ħrafa stajna naraw il-qawl u iktar nifmu il-qawl kliem ix-xieħ żomm fih. Hemm ukoll sempliċement ħraf oħra bakkar u isħar li hija wkoll qawl minnha nfisha. Żmien Magri kien differenti sew miż-żmien tal-lum. Magri kien qiegħed jipprova janalizza b'mod kritiku aspett li forsi ma tantx kien apprezzat. Fil-bidu tas-seklu 19 nistgħu naraw li r-romantiċiżmu u n-nazzjonaliżmu qajmu fervent kbir minħabba li bdew jaraw tibdil soċjali u bdew jaraw it-taħlit ta' lingwi Ewropej. F'dak il-każ bdew jirrealizzaw ukoll li ċertu tradizzjonijiet kull ma jmur bdew jintilfu. Għalhekk ħafna nies bdew juru iktar interess fis-suġġett tal-folklor. Nistgħu ngħidu li Patri Manuel Magri kien wieħed minnhom. Apparti minn hekk kien hemm 3 barranin oħrajn. Kien hemm professur Taljan Luigi Bonelli li wkoll wera interess fil-ġabra tal-ħrejjef Maltin. Kien hemm ukoll żewġ professuri Tedeschi. Kien hemm il-professur Hans Thum kif ukoll il-folklorista Berta Koestler-Jing li wkoll ħadu interess kif ukoll kellhom kuntatt dirett ma' Manuel Magri u għenuh kemm setgħu biex ikomplu jiddokumentaw daw it-tradizzjonijiet orali. Saru diversi studji akkademiċi dwar il-ħrejjef ta' Magri. Saru diversi riċerki dwar il-ħrejjef li kien ġabbar Patri Manuel Magri. L-istudju tiegħi kien iktar jiffoka fuq il-ġabra ta' ħrejjef mis-sirijietna li jiffoka fuq l-element tal-maġija. Naraw li f'dan il-ġeneru orali jinkludi l-aspett tar-rakkont, l-immaġinazzjoni u naraw ukoll l-element tas-seħer. Jiġifieri naraw affarijiet, aspetti li fil-verità huma impossibbli li jsiru. Fil-każ tiegħi riċerka iffokat kemm fuq il-qiegħ tal-istruttura tal-ħrafa, jiġifieri rajt il-ħrejjef ta' Manuel Magri minn skop ta' strutturaliżmu, rajt pereżempju kif il-maġija meta sseħħ, kif u fejn. Apparti minn hekk, apparti minn perspettiva strutturalista, rajta wkoll perspettiva semiotika. Semiotika jiġifieri rajt kif il-maġija qiegħda tidher fil-ħrejjef, is-simboli. Jista' jagħti l-każ li pereżempju minn oġġett ikel joħroġ l-isbaħ il-bies. Jista' jkun sempliċement kelma u l-eroj jirċievi xi oġġett. Issa se naqraw silta minn ħrafa ta' Manuel Magri minn Il-Mogħdija ta' Żmien. Ix-xini jimxi fl-art. Is-sultan rama bandu li min jagħmel ix-xini jimxi fl-art għandu tifla iżewwiġielu. Ikun hemm mara jkollha 3 tfal u l-kbir fosthom Alla
Jom, semmur nagħmel ix-xini jimxi fl-art. Weġbitu, ħallini minnek, inti sejjer tagħmlu x-xini jimxi fl-art. U huwa lila, hekk nagħmlu, nagħmel ħobs għall-ġimgħa u mmur. Hekk għamel. Intaqgħet miegħu mara xieħa, qaltlu tini ħalk ħobs. Alla, ħallini għax għamilt ħobs għall-ġimgħa. Qaltlu ibni, nirrak l-ewwel daqqa li tagħti tikser driegħek. Mar fil-bosk u l-ewwel daqqa li ta' fuq siġra kiser driegħu. Min barra li kien folklorista, Magri kien ukoll lingwista. Imma xi stil ta' Malti kien juża Magri f'kitbietu? Patri Manuel Magri dejjem prova jenfasizza li iżżomm l-ilsiem Malti, jiġifieri li jiddokumenta l-ilsiem Malti ta' dak iż-żmien. B'hekk prova kemm jista' jkun jiddokumenta ħrejjef fuq wil minn irħula u mhux ibliet sabiex ma jkunx hemm influenzi barranin. Għaldaqstant naraw kemm kien importanti għal Manuel Magri li jiddokumenta sal-iċken kelma u kemm jista' jkun fil-fatti fil-ġabrit li għamel kien anka ħalli notamenti fil-qiegħ tal-paġna, jiġifieri kien jagħti spjegazzjoni kemm l-etimoloġija tal-kelma minn fejn ġejja sabiex dak li ikun jista' jifhem aħjar. L-ħrejjef u l-qwiel li kien ġabbar kienu intenzjonati għal kulħadd, jiġifieri seta' jaqrom kemm persuna li mhux tal-iskola, però fl-istess ħin Patri Manuel Magri kien iżomm f'moħħu wkoll nies li huma nies professjonisti tantu hekk li f'ċertu qwiel u f'ċertu ħrejjef f'xi kliem li forsi huwa xjentifiku kien iħalli wkoll notamenti dwarhom. Nafu li Magri kellu tendenza jagħżel kliem semitiku f'kitbietu. Waħda mir-raġuni għaliex Patri Manuel Magri dejjem prova jagħżel il-kliem semitiku minħabba l-fatt li dejjem żamm f'moħħu li il-kuntest ta' żmien li kien inġabar fihom. Pereżempju, meta kien jara li ġabar f'dokumenti ċertu kliem barranin kien jipprova fejn jista' ibiddilhom skont il-kuntest soċjali li kienu jgħixu fih. Palma ngħidu aħna, jekk pereżempju ġabar il-kelma kafè, f'dak iż-żmien żgur ma kienx jeżisti dak l-oġġett, allura kien jaqlibha f'xi ħaġa oħra. Jista' jagħti l-każ li l-importanza tal-ħrejjef u anke l-qwiel qiegħda kull ma jmur tonqos. Bażikament il-qwiel, il-ħrejjef Maltin nistgħu ngħidu huma parti mill-identità Maltija huwa wirt storiku għaliex fih naraw kif il-lingwa żviluppat. Għandna nożżuhom dawn l-affarijiet għax bis-saħħa ta' ċertu folkloristi fosthom Patri Manuel Magri wera interess ħada x-xogħol kollu u baqa' sakemm iddokumenta dawn l-affarijiet. Bis-saħħa tiegħu nistgħu nafu iktar fuq l-istorja ta' Malta, jiġifieri iktar għandna nenfasizzaw fuq it-tagħlim ta' dawn it-tradizzjonijiet u bħalma writnihom inkomplu ngħadduhom minn ġenerazzjoni għall-oħra. Manuel Magri kien ukoll arkeologu. Qed nitkellmu fuq il-bidu tas-seklu 20. L-arkeoloġija fil-bidu tas-seklu 20 kienet sada fi żmien bikri, kemm Malta anki fl-isfond internazzjonali. Għalkemm kienu din isiru ftit żviluppi importanti wkoll f'dak iż-żmien. Malta, pereżempju, wieħed mill-passi importanti li ttieħdu kien it-twaqqif ta' dak li kien jgħidulu l-Committee of Management. Dak kien twaqqaf mill-Gvernatur dak iż-żmien biex dal-kumitat fosthom kien hemm Manuel Magri u anki pereżempju segretarju kien Temi Zammit. Daw in-nies kellhom l-inkarigu li jiggwidaw ir-riċerka u l-investigazzjoni li kellha x'taqsam mal-arkeoloġija u l-istorja. F'dak iż-żmien insibu diversi arkeologi oħra attivi fil-Gżejjer Maltin. Fil-bidu tal-seklu 20 kien hawn studjużi diversi qed jistudjaw l-arkeoloġija u Malta.
dawn ma kinux per se arkeologi, kien hemm min pereżempju bħal Albert Meyer, li kien studjus Ġermaniż, kien espert tal-lingwa. Kien hemm esperti oħra bħal Eric Becker, li kienu wkoll studjus Ġermaniż, imma daw ukoll kienu qegħdin iħarsu lejn l-arkeoloġija. Iżjed tard fis-seklu 20 kellna nies mill-Ingilterra, pereżempju bħal Thomas Ashby, li għamel skavi anki ma' Temiżamit. Naraw bidla bej mill-bidu ta' seklu 20 u anki l-ewwel parti tiegħu fej naraw żvilupp fit-teknika tal-arkeoloġija u l-metodu xjentifiku. Magri fil-fatt kien wieħed minn dawk li kien pajonier nistgħu ngħidu fl-arkeoloġija għax il-mod għalkemm ma kienx arkeologu, il-mod kif studja l-arkeoloġija kien metodu xjentifiku, bil-mod li kif seta' hu. Pereżempju kien jieħu ħsieb li jagħmel records dettaljati ħafna ta' affarijiet li osserva. Kien studjus, kien familjari ħafna mal-kitbiet li saru kemm qabel żmienu kif ukoll dawk kontemporanju miegħu u kien jinterpreta l-affarijiet b'mod metodiku ħafna. Fl-1901 Magri jippubblika ktieb bl-isem 3 Punic Inscriptions Rediscovered in Malta. Mela dal-ktieb li ġie pubblikat fl-1901, Magri bażah fuq 3 iskrizzjonijiet partikolari li huma puniċi li huwa ra f'dar fil-Furjana fl-1899. F'dal-ktieb hu jiddiskuti kemm il-translation tagħhom x'ifissru. Imma jidħol f'ħafna dettall dwar l-isfond tagħhom u x'jistgħu jipprovdu bħala evidenza tal-żmien puniku f'Malta. Id-diskussjoni tiegħu hija dettaljata ħafna u turik kemm kien espert tal-lingwi fi żmienu. Ukoll jurik kif kien familjari ħafna ma' min kiteb dwar il-lingwa, ma' min kiteb dwar iż-żmien puniku. Apparti minn hekk, jurik li huma bedix jistudjahom daw b'idea fissa f'moħħu, imma qatt jara l-interpretazzjoni tagħhom u ra mhux interpretazzjoni waħda, imma qatt jara l-possibilitajiet differenti. U hemmhekk tidħol il-talent fil-fatt tiegħu biex jara l-affarijiet b'mod xjentifiku. U ħares lejn interpretazzjoni differenti x'jistgħu jfissru l-istorja ta' Malta u iġġudikhom fi sfond xjentifiku. Jiġifieri bħalma nies oħra fi żmien kienu qegħdin japproċċjaw l-arkeoloġija b'idejat fissi li l-evidenza jużawha biex jissapportjaw l-idejat tagħhom. Bil-kontra, Magri ra l-evidenza u qal di x'inhi tgħidilna. Li hu fil-fatt element essenzjali fl-istudju tal-arkeoloġija. 4 snin wara, fl-1905, Magri jippubblika ktieb ieħor marbut mal-arkeoloġija, Ruins of a Megalithic Temple at Xewkija Gozo, a First Report. Il-ktieb dwar il-fdalijiet li osserva Magri fil-Xewkija u fil-fatt dwar fdalijiet neolitiċi li nstabu parti minnhom taħt il-Knisja Parrokjali tax-Xewkija u parti l-oħra kienu eżatti ma' ġenbhom. Meta Magri ra dawn il-fdalijiet fl-1904, ħafna minnhom kienu mitlufa. Fil-fatt u kull mar nexxi li josserva mill-investigazzjonijiet tiegħu kienu fdalijiet ta' l-art tat-torba u biċċiet tal-fuħħar. Imma xorta Magri innexxi li jurina l-kapaċità tiegħu biex jiddokumenta l-arkeoloġija fid-dettall, għandu deskrizzjoni dettaljata ħafna tal-osservazzjonijiet kollha tal-mod kif investiga s-sit. U anki interessanti ħafna li għamel tpinġi dettaljati ħafna tal-fuħar li sab. Fil-fatt, David Trump, li kien kuratur tal-arkeoloġija ħafna wara Magri, jikkummenta dwaru u jgħid x'kapaċità kellu li jiddokumenta l-fuħar b'daqshekk dettall li llum nistgħu narfu il-fuħar innifsu mit-tpinġija li ħalla. Din hija interessanti f'dak iż-żminijiet fil-bidu tas-seklu 20. Għalkemm il-fotografija kienet aċċessibbli ma kienx daqshekk popolari, allura Magri jurina li bħala studjus ta' dak iż-żmien it-tpinġija kienet importanti. U fil-fatt jaddotta u juża għad-dokumentazzjoni tal-arkeoloġija. Bla dubju, ma nistgħux insemmu lil Manuel Magri mingħajr ma nsemmu l-ipoġew. Meta instab l-ipoġew ta' Ħelsaflieni, il-Kumitat dak il-Committee of Management li twaqqaf li Magri kien parti minnu, rrid jinvestigah. Fil-fatt,
il-membri tal-kumitat iddeċidew li Magri kien l-aħjar persuna biex jistudja, jinvestiga u jiddokumenta dan is-sit. Magri ta' persuna bil-aqal u studjus li approċċa l-affarijiet b'mod xjentifiku, aċċetta dan l-invit biex jistudja li poġġew imma qal biex inkunu ċerti li x-xogħol isir sew għandi ċertu kundizzjonijiet. Waħda mill-kundizzjonijiet kienet li peressu li kien jaf minħabba x-xogħol tiegħu il-commitments tiegħu ma stax ikun fis-sit kuljum, qal għandi bżonn inqabbad il xi ħadd biex jirrappreżentani fis-sit u jgħinni bl-istudju. Ġifieri dik turik il-mod kif approċċa dal-proġett b'mod responsabbli ħafna. Fil-fatt hu għażel persuna, Anthony Duble, li dak iż-żmien kien jaħdem mal-Public Works, u qal jien nissuġġerixxi nirrakkomanda tal-bniedem għax jista' jikteb, jifhem l-arkitettura u jista' anke jagħmel li tpeġġijiet ħalli meta nkun xogħol għawdex ikun jista' jurini jibgħat li tpeġġijiet nkun naf x'qed jara. Fil-fatt, il-kumitat imbagħad aċċetta li jkun dan Anthony Duble li jagħmel parti mix-xogħlijiet, imma Magri xorta nafu li kien fis-sit meta kien hemm sejbiet importanti. Ġifieri meta x-xogħol il-bidu tal-iskaf tal-ipoġew kien jirrikjedi li jiklirjaw ħafna materjal li kien intefa' fih fi żmien modern. U f'dak iż-żminijiet ma kienx on-site Magri, imma kien hemm Anthony Duble li kien jittawwal biex jara li kollox mixi sew. Meta mbagħad wasalna għal saffi ta' żmien il-Neolitiku, nafu li Magri kien ikun on-site ukoll. U id-dokumenta nafu li dokumenta l-affarijiet fid-dettall, kemm f'deskrizzjonijiet, kif ukoll bit-tpinġija. Sfortunatament, Magri li kellu commitments oħrajn, f'punt minnhom kellu jmur sqallija minħabba dmirijiet tiegħu bħala qassis, u mbagħad indbat sfax għal żmien lajt biex jiċċelebra lejt hemmhekk. Fl-1907 miet sfax u n-noti tiegħu qatt ma nstabu. Imma studjużi iżjed riċenti għamlu ftit riċerka u sabu li kien hemm għalkemm m'għandniex in-noti tiegħu għandna ittri li kien mbagħad kemm l-istudjużi oħrajn barra minn Malta qed isaqsihom għall-opinjoni tagħhom dwar il-fdalijiet li qed isib fl-ipoġġew. Jiġifieri nuru jurina kemm daħal fid-dettall u kemm kien metodiku fl-istudju tiegħu. U apparti minn hekk ukoll għandna pereżempju ittra importanti li kien kiteb lill-Gvernatur lejn l-aħħar tal-iskavi tiegħu fejn qed jagħti proposti ta' x'għandu jsir għas-sit għall-futur tiegħu u anke biex ikun jista' jinfetaħ għall-viżitaturi. Wara li lessa l-iskavi u wara li miet Manuel Magri mbagħad over temmiżammit li fil-fatt mbagħad bidiet il-karriera tiegħu minn segretarju tal-kumitat bidiet il-karriera tiegħu fl-arkeoloġija wkoll. Magri għadna nisperaw li nsibu n-noti tiegħu xi darba, imma xorta anke jekk ma jinsabux ħallinna wirt li huwa imprezzabbli. Anki il-passi li ħa biex l-arkeoloġija tibda issir b'mod xjentifiku ċerta li kellu influenza fuq in-nies li mbagħad ġew warajh u komplew ix-xogħol tiegħu. Kif rajna u smajna, Magri ħallilna teżori li għadna rridu nkomplu niskopruhom. B'hekk wasalna fit-tmiem dan il-programm. Narawkom għall-programm imiss.